L-awtorità tax-Xandir l-erba' ma laqgħetx il-ment ta' Matthew Caruana Galizia li tressaq qudiemha f'isem il-Fondazzjoni Daphne Caruana Galizia kontra One News. L-ilment tratta rapportaġġ minnha x-xahar li għadda dwar id-differenza ċara li teżisti fl-inkjesti, partikolarment bejn dik maġisterjali u oħra pubblika. Fl-aħħar ġimgħa dwar il-każ Jean Paul Sofia dal-istazzjon intervista lill-avukat Daniel Attard li ġustament spjega kif bejn iż-żewġ inkjesti u biss permezz ta' inkjesta maġisterjali li jistgħu jittieħdu passi kriminali eżatt kif ġara fil-każ tal-qtil ta' Daphne Caruana Galizia. Minkejja dan dak iż-żmien f'korrispondenza bl-Ingliż li l-Fondazzjoni Daphne Caruana Galizia batet lil One News, din qalet li l-intervista kienet waħda qarrieqa. Sussegwentament infetaħ il-każ quddiem l-awtorità tax-Xandir kontra dan l-istazzjon għax skont Caruana Galizia is-sekwenza tal-avvenimenti ġiet interpretata b'mod ħażin u allura kien jimmerita korrezzjoni skont il-liġi. One News irrappreżentat minn Dr. Ramon Attard argumenta quddiem l-awtorità li dan mhuwiex minnu u r-rapportaġġ kien wieħed fatwali ibbażat ukoll fuq l-att tal-inkjesti li b'mod ċar juri kif inkjesta pubblika qegħdem biex tidentifika nuqqasijiet amministrattivi u mhux biex twassal għal proċeduri kriminali fil-qorti. Ingħad ukoll kif il-kumment tal-avukat Daniel Attard kien legalment korrett waqt li l-ilment tal-Fondazzjoni Caruana Galizia jikxef kif din interpretat b'mod żbaljat l-isem Malti fir-rapportaġġ. Wara li konsidrati is-sottomissjonijiet tal-partijiet u transkrizzjoni tal-intervista, l-awtorità tax-Xandir ma laqgħetx l-ilment fil-konfront ta' One News għax qalet li l-argumenti kienu biss ta' natura interpretattiva u mingħajr ebda bażi. Fid-deċiżjoni tagħha l-awtorità ħasset li għandha ċanfar lil One għal fatt li baqa' ma weġibx għall-ewwel korrispondenza tal-Fondazzjoni Daphne Caruana Galizia u qisitu bħala disrispett.